Il-membri parlamentari Laburisti fil-Parlament Ewropew ivvutaw favur rapport imressaq mis-Soċjalisti sabiex aktar immigranti jkunu jistgħu jingħataw protezzjoni f'pajjiżi Ewropej fosthom f'Malta. Ir-rapport jitlob li titwessa d-definizzjoni tal-immigrazzjoni sabiex immigranti li jitilqu jew jaħarbu minn pajjiżhom minħabba l-bidla fil-klima ikunu jistgħu jingħataw protezzjoni f'pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Din il-mozzjoni li sabet l-appoġġ ta' delegazzjoni Laburista twassal biex aktar immigranti jitilqu minn pajjiżhom u jiddaħlu f'pajjiż Ewropew. Waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta, Netnews staqsa x'inhi r-raġuni li d-delegazzjoni Laburista trid li immigranti li jgħidu li telqu minn pajjiżhom minħabba l-bidla fil-klima ikunu jikkwalifikaw għal protezzjoni. Staqsejna wkoll x'inhi r-raġuni li vvutaw favur dan ir-rapport meta f'Malta jgħidu mod ieħor. Reazzjoni tal-MPs Laburisti Alex Aġuż Saliba u Josiane Cutajer kienet li l-mozzjoni ma titkellimx fuq din il-kwistjoni. Il-pożizzjoni tal-MPs Laburisti hija differenti minn dik tal-Gvern Malti li jħalli l-immigranti f'nofs ta' baħar sa ma tinstab soluzzjoni dwar min se joħodhom. L-MPs Laburisti mill-banda l-oħra kienu fost dawk li appellaw u vvutaw sabiex il-Kummissjoni Ewropea iżżid mal-lista ta' persuni li għandhom jingħataw protezzjoni meta jaslu l-Ewropa b'mod irregolari jekk dawn jitilqu minn pajjiżhom minħabba l-bidla fil-klima. Ir-rapport imħejji mill-MP Spanjoli fil-Partit tas-Soċjalisti Monica Silvana González stressa għal vot fil-Parlament Ewropew it-tlieta, iżda m'għaddix b'differenza ta' 5 voti biss. Il-kap ta' delegazzjoni fil-Parlament Ewropew Roberta Metsola u David Casa kienu fost dawk li vvutaw kontra r-rapport. Parti mir-rapport kien jitlob lill-Kummissjoni biex toħroġ komunikazzjoni dwar definizzjoni tal-migrazzjoni għabbażi tad-tibdil fil-klima.